L-aħħar stħarriġ tal-udjenzi tal-Awtorità tax-Xandir wera li l-aħbarijiet ta' One kellhom udjenza li hija t-triplu ta' Net News. L-istħarriġ li sar f'Novembru li għadda mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-Awtorità tax-Xandir wera wkoll li għall-ewwel darba t-telespettaturi ta' One jagħmlu aktar ħin isegwu l-istazzjon favorit tagħhom minn kull stazzjon ieħor f'pajjiżna inkluż it-TVM. F'kull jum tal-ġimgħa l-aħbarijiet ta' One kellhom udjenza li tisboq bil-kbir dik ta' Net News u f'xi ġranet kienet qarreb ukoll lejn dik tal-istazzjon nazzjonali. Fil-fatt l-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir wera fost oħrajn li matul il-jum tal-erba' One News kellu udjenza ta' kważi 66,000 ruħ, waqt li Net News kellu udjenza ta' ftit aktar minn 17,000 ruħ. Distak li qarreb lejn il-50,000 telespettatur. L-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir wera li bejn it-tnejn u l-ħadd One News kellu udjenza ta' fuq 380,000 ruħ waqt li Net News kellu udjenza ta' 130,000, distak ta' aktar minn kwart ta' miljun telespettatura. Tul il-ġimgħa kollha l-aħbarijiet ta' One dejjem jaqbżu sew lil dawk tan-net u fi ġranet minnhom bħassibt One News jikseb udjenza ta' kważi 7 darbit aktar minn dik tan-net. Dwar l-ikbar ammont ta' ħin li t-telespettaturi dum isegwi stazzjon, One ma qabiż biss lill-istazzjon nazzjonali iżda qabeż sew lin-net b'aktar minn 17 punt perċentwal. One Radio mhux binqas hekk kif kiseb l-ogħla udjenzi ta' persuni li jdumu l-itwal ammont ta' ħin fuq l-istess stazzjon tar-radju. Dwar dan One Radio ġab kważi d-doppju tal-istazzjon li ġie fit-tieni post u kważi triplu ta' Radio Malta. Hawnhekk ukoll ir-radju tal-Partit Nazzjonalista kiseb ferm inqas fejn Net FM anki ġie wara stazzjonijiet oħra bħal Radio Marija. L-istħarriġ li wixbu għalih 1240 ruħ wera wkoll żieda ta' 10.5% fit-telespettaturi meta mqabbel mal-istħarriġ ta' Lulju. L-aktar produzzjoni segwiti fuq televiżjoni huma l-aħbarijiet, segwiti mid-drama u l-programmi ta' ġrajiet kurrenti. Wara One News l-aktar produzzjoni segwita hija Drama Division 7 li wkoll hija l-iktar drama popolari fuq it-televiżjoni Maltija. Il-programm Pjazza ta' Karl Stanjo Navarra jikseb udjenzi għoljin ferm fejn l-ogħla udjenza tlaħħaq il-41,000 ruħ ferm aktar mid-doppju tal-aħbarijiet tan-net. One Breakfast mit-tnejn sal-ġimgħa wkoll mar tajjeb u żamm postu bħala l-aktar breakfast show popolari f'pajjiżna fuq it-televiżjoni. Bħalu għamel hekk il-programm tal-ħadd filgħodu ta' Manuel Mikallef li analizza l-gazzetti u jiddiskuti temi kurrenti. Programmi oħra bħal Espresso, Kalamita, Arani Issa u l-programm sportiv L-Argument ġibdu lehom l-ogħla udjenzi fil-ħin li jxxandru. Dan fil-waqt li fuq ir-radju l-programmi politiċi bħal temi irreġistraw udjenzi tajbin ħafna fosthom dak tal-ħamis preżentat minn Daniel Mikallef. Sibt il-punt fuq ir-radju preżentat minn Manuel Mikallef ukoll jikseb udjenzi għoljin. Dan fil-waqt li l-Breakfast Show ta' One Radio ta' Noel Camilleri u l-programm ta' mużika ta' Ryan Spiteri jiksbu udjenza massima ta' kważi 26,000 u 12,000 rispettivament f'jum partikolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.